il-gvern jinsab ħidma avvanzata biex titwaqqaf sistema ċentralizzata ta' data għan negozji biex l-informazzjoni u dokumenti ikunu kolla fija pala parti minn proċess ta' simplifikazzjoni. Dan tħabbar minn Ministru għall-Ekonomija Silvio X Kembri f'kumment ma' News u għal li din il-ħidma għaddem għal-Molta Business Registry u din is sistema setejn biex tiffaċilita il-ħidma tan-negozji. Il-Ministru Xkembri sostna li ċertu livell ta' burokrazija importanti iżda burokrazija eċessiva iċ-xekkel il-negozju u l-avvanz tal-pajis. Reċentament bdejna u koll f'daw l-ħafil-facċur studju sabiex naraw kif nistaw s sistema fejn inti kollok id-data li tintalab minn negozji miġbura f wieħed, iġviri f-sit wieħed, u għallura dik id-data mbaħt tista tkun tiġi xerjata l ewwel ma' diversi tal-gvern, eventualment din ħatkun miftuħa s-sistema għas-settur privati, iġviri t-nejdu banek, notara, avokati, u tista t-tajjid l-entajjid kolla privati mbaħt li kollum zon jgħabdu ma' dis-sistema. U tenna li dan il-proċess ta' simplifikazzjoni jinsab fi stadju avvanzat u meta tkun implementata se jkun kummenta tal ewel b'din il-sistema li setnaqqas il-burokrazija zejda. Dan ix-xol um, wasal f stadju avvanzat ħafna, diġa ħarreċ il-preliminary market consultation, u issa fil-fat jietin kiteb il-tender sabiex fi xulli li ġajjien nkunu f li nħarreċ il tender għallum bat il-sana d-dihla nkunu f ħafna ħjar biex nibdaw naraw l-operatta dis-sistema u emmek naħseb tkun xaħġa game changer li jekmux sejr zbal ħankunu jekmux lowel fos lowel pajizi li fil-fat nimplementaw din is sistema